Dan il-program ser jiġi miġjublilek minn Express Trailers. Logo Graphics. Portofile. Chemimart. Sara Hair Salon. Happy Day Juices by Rauch. Databite. Nsellmilkom u nilqakom għal-edizzjoni oħra ta' In-Depth. Il-ġimgħa li għaddiet, il-programm Xarabank qajjem kontroversja fil-pajjiż. Peppi Azzopardi, il-preżentatur, għalilna li kien ser ixandar intervista ma' Liam De Bono, il-ġuvni illi huwa allegat illi saq fuq kuntistabbli tal-pulizija waqt illi Simon X'Kembri prova iwaqfu milli isuq taħt l-età. B'konsegwenza tek il-pulizija qed hija tisofri minn disabilità permanenti. Ovvjament il-każ hija quddiem. Il-qorti u il-preżentatur ta' Xarabank Peppi iddeċida li jagħmel programm kemm ma' Simon X'Kembri l-pulizija kif ukoll ma' Liam De Bono. Għamel intervista li kienet rekordjata, però minħabba l-fatt li l-kontistabbli derlu illi m'għandix tiġi mxandra din l-intervista, għamel rikors il-qorti fejn il-Maġistrat ġew mifsud qal li din l-intervista m'għandix tiġi mxandra. U allura Peppi Azzopardi ma kellux option ħlif illi ma jxandarix. Jina fil-programm illum għandi l-Peppi Azzopardi innifsu u l-prezentatur u l-Dione Borċ li huwa wkoll ġurnalist, però kandidat ukoll għall-elezzjonijiet tal-MPs. Però xtaqt illi qabel ma nibda l-diskussjoni ngħid illi f'dal programm jien qabel ma stedint il-Dione stedint il-Hermin Mula li huwa l-ispettur illi kiegħed viċin ħafna Simon X'Kembri sabiex jiġi jiddibatti ma' Peppi. U dan għalli dan li ġej ma nistax tiġi fuq il-programm tiegħek minħabba li l-każ għadu għaddej u jista' jkun li nippreġudikah għaliex jista' nkun jiena, ġifieri eżin bħala Hermin, majjat bħala xut. Dejjem irrifjutajt illi niddiskuti dan is-suġġett għaliex il-każ għadu għaddej. Jiena nirrispetta din id-deċiżjoni, però wieħed irid jagħmel rimarka illi Hermin Mula kemm il-darba ta' kummenti fuq stazzjonijiet differenti dwar is-sitwazzjoni ta' Simon, kif inhu, però jidher illi iħoss li d-diskussjoni m'għandux jiġi jipparteċipa fiha. Ġew, wara l-programm kif rajt id-deċiżjoni anke tal-Maġistrat, staqsejt mistoqsija li x'nafek ukoll u ġieli ħdimt miegħek, għandi raġun ngħid li din l-intervista inti għamilta għaliex taf preċiżament li kont se toħloq kontroversja? Jiena l-intervista għamilta għaliex l-ewwel nett hija interessanti. Nikdbu jekk aħna li naħdmu fil-mida ngħidu illi aħna ma nfittxux affarijiet li huma interessanti. Għamilta wkoll għaliex per prinċipju naħseb illi dan il-ġuvni li kienu li jaqla ġo fih 5 xhur, kulħadd jagħmel il-programmi, kulħadd tiġibu, tiġi manettijat b'dik ir-ritrat b'dak il-ħarsa u hekk. F'mumenti fejn is-Sur Simon X'Kembri ddeċida li anke hu jibda jmur fuq il-programmi, ma darax għaliex ma kenniex ukoll ikollna lilu dejjem mingħajr ma jitkellem fuq il-każ. Aħna l intervista ma' Liam. U laqas dak li konna se nagħmlu ma' Simon X'Kembri, ma kienu se jmissu jew jitkellmu fuq il-każ. Ħani ġu għalija dik. Dione, inti meta ċempit l-għat li jina naqbel assolutament ma' deċiżjoni li ħadet il-qorti. Lema, jina naċċel, għaliex taqbel ma'. Għaliex, għaliex jina nemmen illi s-soċjetà għandha post fej jsir il-ġustizzja. Li mhux it-televiżjoni rexil, immija l-awla, immija l-qorti. Jina nemmen illi aħna bħala ġurnalisti, l-ġurnalisti kollha, il-politiċi kollha, il-prosekuzzjoni, l-avukati difensuri, għandhom obbligu li jiddefendu din il-proċedura. Għandna pajjiżi barranin li jażlu li waqt li l-proċess għadu għaddej, waqt il-kawża qed tinstema jagħmlu programmi televiżivi u jkollna konfużjoni sħiħa bejn dak li qed jgħaddej f'opinjoni pubblika u dak li qed jiġi deċiż
fil-post, fil-awla, fej jissir il-ġustizzja. Issa, għas-soċjetà, l-aħħar punt, għas-soċjetà, il-priorità x'inhi? Li jkollna programm televiżiv jew tar-radju illi jkun sensazzjonali li naraw lill-vittma u lill-akkużat u ngħidu llum kellna programm interessanti kif qed jgħid Peppi. Le, għas-soċjetà il-priorità hija li ssir il-ġustizzja. U aħna obbligati, s-soċjetà kollha obbligata, inkluż il-pulizija, inkluż l-avukat, inkluż il-partijiet kollha li ma nxekklu bl-ebda mod il-proċess l-aktar importanti biex issir il-ġustizzja u l-ġustizzja ssir biss fl-awla. U allura jiena ngħid li aħna kellna sistema li dejjem ħadmet issa jidher li qiegħda tixxaqaq. Fejn sakemm il-każ ma jkunx għadu tressa tista' ssir id-diskussja. Però kif il-każ jibda l-proċeduri quddiem il-qorti, dik li hija medja tieqaf tirrapporta biss dak li jsir fl-awla. U dis-sistema, dis-sistema reġiel ħadd. Di vera periklu għall-ġurnaliżmu. Le mhux periklu, assolutament. Kif mhux periklu? Ġifieri, ħa ngħidlek għaliex, aħna għandna sitwazzjonijiet f'dal pajjiż fejn għaddejjin każijiet fil-qorti u l-midja xorta tiżvela affarijiet ġodda u l-każ tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Il-midja kollha imini l-midja qed tagħmel programmi, qed tagħmel intervisti, qed issib stejjer, qed issib angoli differenti, qed tiddiskut. U għaddej proċeduri. Qed tagħmel xejn distinzjoni, Rexel, qed tagħmel distinzjoni bejn storja esklusiva u intervista ma' akkużat. Storja esklusiva l-qorti ma tistax iżommok milli tippubblikaw, tiżvela. Kieku baddek il-bidnik dik l-intervista li għamel Peppi u publikajtajn fil-gazzetta, il-Maġistrat ma setax u għafna, xaqqa kien jaf. Pero, Reġil, pero, meta inti qed taqbad l-akkużat. Li għadna qed nistenna ħi xed, anka kieku xed, jew kellha qed taqbad xut importanti. Ara kemm gravi, xut importanti. Illi inti qed tesponih, qed ittieħ il-pubbliċità nofsi 10 minuti kwarta, jgħid il-verżjoni tiegħu. Meta inti l-ġuri tiegħu għadu laqas beda, il-każ tiegħu għadu x-xieda għadhom laqas insieme. Ma da vera qed jigdeb, ma nistax nifhem kif. Qed jigdeb, qed jgħid. Illi jiena mort ma' minn inti. Jiena qed nigdeb. Għax inti qed tgħid. Għaliex inti qed tgħid, skużani. Inti qed tgħid li jiena mortant li jgħidha bono biex. Biex morru għan xi ħadd u nitolbu il-verżjoni tiegħu tal-każ. Mhux vera. Ma ċek ta' Peppi. Aħna għamilna sena. Irrispondi dad-domandi. One. Inti taqbel li il-każ Simon Kembri li jiena nqisu bħala vittma. Mort id-dar tiegħu u rajt ġismu mkisser dar. Inti kull min jagħmel ħsara s-soċjetà tikkonsidraha fitma, Pepp, inti għandek problema kbir. Mela Simon Kembri jagħmel ħsara l-soċjetà. Le, inti mhux li Simon Kembri. Tara xi ġralek. Le, ma ġrali xejn. Inti għandek diffikultà, inti għandek diffikultà, Pepp. Illi inti mhux li Simon Kembri, għax Simon Kembri ovvjament li ma jiex ħsara s-soċjetà, imminti il kull persuna li għandek ħsara s-soċjetà. Tikkonsidra, jiena lija, jiena lija, jiena taf x'nagħmel. Ma nagħmilx bħalek, jiena taf x'nagħmel. Jena għaldik li għadek kifat, jena nistan ċertak Dione, illi jena nqisir Simon Kembri, jekk kont qed ngħid, imma inti ma fimtnix, bħala vittma. Però ma rridux ninsew. U hemmhekk hemm barra ħafna nies illi għandhom it-tfal bil-problemi ta' drogi. Missierhom, omhom, it-tziju, kulħadd. Nispera li dawn in-nies qed jifhmu li meta jiena ngħid li hemm in-naħa l-oħra tal-istorja qed jifhmu li qed nitkellem fuqhom. U believe me, kull familja llum, kull familja estiża, kull tiniċans titriċċa, u batkellem. Kull familja estiża dandhom dan it-tip ta' nies ġol familji tagħhom u jafu xi tfisser u jafu kemm mikrudili. U jafu kemm jixtiequ li dawk it-tfal tagħhom dawk mhumiex hekk. Bħad il-fed nisa tisimawna palizzazzjoni. Ma jxuqx tikkun dan nomin u titfalhom il-ġebel. Tifiq għax hekk qed tagħmel inti. Qed tajja lili nidjom ċans. Qed tajja lili sabu l-biċċa. Li jindebu no jiena ma saqsejnieh xejn. U meta ngħid xejn fuq il-każ ma tarax ma ħniex se nġibu xi ħadd qatt ma' minnija fi 23 sena u noqogħdu nsaqsu imma inti għaddejt minn hemm, imma inti aħna ġibna. Tkellimna miegħu fuqu. Mela inti għalhekk għax il-bniedem ma jgħidux narah biss għax għamel jew ma għamilx dil biċċa xogħol. Però jien xi nsaqsi li intervistajt illejhem qabel għax sensazzjonaliżmu Pepp. Għax kien sensazzjonaliżmu biex flokki biex flokki 50
nef, jarawk 60 Alissa, mela, innet, innet li jaħdem jaw. Stenna, Dione, minuta, ħanmi rispondini. Innet li taħdem jaw inti. Tini ċans. Innet li taħdem jaw inti. Uli ġab il-Simon ġkembri. Għajd li inti issa, kun raġel, ma għajd u dimin niskolla li jtisibaw. Illina, intom ġibtu l-Simon ġkembri, ġonnet, għax sensazzjonali u biex jaraw komik ta' nies. Le, le, ma stenna sekonda, nisafhem. Però biex nsaqsi, x'hemm differenza li ġġib l-Simon X'Kembri u li ġġib li jimdabonu. Stenna, ma sekonda, fil-ġurnaliżmu jekk inti trid ikollok storja bilanċata trid iġġib iż-żewġ naħat. Issa, il-mistoqsija tiegħi hija wieġbu l-Peppi, u l-mistoqsija tiegħi hija meta inti għandek istituzzjoni bħall-appoġġ. Illi Peppi qal isma jien qabel mortant li jimdabonu dan nhar il-ġimgħa Peppi qal fuq il-Xara Bank qal jien għall-ġimgħa mort qabel ma intervistajthom mortant l-appoġġ tlabt lill-appoġġ illi jintervjenu ma li jimdabonu biex jaraw hux fit for the job. Sekonda, u jkollok lill-appoġġ tgħidlek iva. Sur ġurnalist, inti tista t-intervista lill-li, ma li xo wasan. Ma t-intaġidix fuq il-proċess ġudizzjarja, għawnek mux għet nitkelmu kif senajnu l-il-minandu il-problema dwar id-droga, għawnek mux għet nitkelmu dwar kif senajnu l-problema il-xaħat li għandu problema dwar il-ser. Iva, mandiġ dubju, nejnu għom, mux bil-inġibu għom għall-intervisti, dik mux għajnuna, dak għet nużawom. L-ewwel net, irridu nifhmu dik. L-ewwel obbligu ta' kull soċjetà, taf x'inhu? Li tiddefendi il-menu dajjef, li tiddefendi l-anzjani, li tiddefendi l-anzjani minn min jisraqhom. U jien hemmhekk l-ewwel obbligu tiegħi huwa li niddefendi lil vittma. Imma apparti dak. Jiġifieri aħna hawnhekk mhux qed niddiskutu. Kif se ngħinu l-daw in-nies mhux ovvja li rridu ngħinuhom appoġġ, support, m'hemmx dubju, aħna hawn qegħdin niddiskutu il-proċess ġudizzjarju, se nfixklu l-proċess ġudizzjarju, m'hemmx dubju li iva. M'hemmx dubju, jekk ħaġġib xhur tieni ċans taħħar punt. Iva, iva, m'hemmx dubju, taf għaliex jiena nsemmilek diversi każi għax jien għamilt snin naħdem f'dik li qorti. Tajjeb, u inti tara, inti ssegwi, inti tkun taf, illi meta jkollok, il-medja issa kunu kellna każ fejn kien hemm politiċi li jagħmlu kampanji f'ċertu ġurijiet kbar. Biex ċertu persuni ikollok trail totalment differenti, ħażin. U jiena kieku Peppi tani ċans, kont se ngħid dan il-punt. Jiena għalija, ma kellu jitkellem ħadd dwar dal-każ. L-ebda l-għalb jiena diġà għattu forsi Peppi. L-akkużat. U lanqas il-vittma għandhom jitkellmu. Fl-ebda każ, sakemm inti kif bdew il-proċeduri l-qorti. Il-każ m'għandux imur fuq il-medja, dan hu punt stabbilit proċedura legali tieni ċans reġ li hija użata f'pajjiżi barranin. L-Avukat Ġenerali kien ċar dwarha f'pajjiżi barranin l-Ingilterra pereżempju qegħdin jenfasizzaw dan il-punt il-ħsara li ssir fil-proċess ġudizzjarju aħna x'irridu, mhux li ssir ġustizzja. Aħna x'irridu li jkollna programm televiżiv u ġimgħa wara niddiskutu programm ieħor. X'irridu aħna? Aħna rridu, taf x'irridu aħna? Aħna rridu li l-ġurnalisti jkunu responsabbli Rexil u jifmu l-obbligu li għandhom li f'każ sensittiv hekk iħallu l-proċess ġudizzjarju għaddej u mhux nidħlu f'nofsu b'intervisti li jistgħu jeffettwaw ix-xhieda. Attenti għax hawnhekk qed inkissru prinċipju importanti. Ġew, mistoqsija li tinsaqsik hija inti meta ddeċidejt li ħatamel dal-programm din l-intervista. Inti għaddilek mill-kuruturi ta' moħħok illi jisma' inti qed tappoġġa bniedem illi jagħmel reat fuq pulizija. U anke l-liġi stess tistabbilixxi li meta inti tagħmel reat fuq pulizija l-pinja hija ħafna ikbar għaliex let's face it, naraw evidenti x'dralu Simon X'Kembri. Għaddi kif qed tilkom jien rajt li Simon X'Kembri jiena stess u nsellimlu minn hawn u bniedem li qed ibati u għall-vittma m'hemmx dubju. Iva mela, jiena tajt każ illi dal-bniedem għandu akkuża għalkemm ngħidu ċar illi huwa preżunt innoċenti tajjeb. Importanti. Imma l-akkuża tiegħu hija akkuża serjissima. U tantu hekk illi kull ma kien se jiġri huwa illi fi programm tal-ġimgħa li għaddiet kien se jkun hemm intervista ta' 8 minuti ma li jimdebonu mhux fuq il-każ, u l-ġimgħa ta' wara konna se nagħmlu programm kważi sħiħ 45 minuta ġifieri ma Simon il-familja tiegħu, il-Blue Light Foundation, il-Pulizija, konna se nġibu l-kulħadd u nagħtuh trofi bħala hero, mela aħna. Mhux qed nittrattawhom l-istess. Wieħed intervista liħor se nagħmlu hero, però kemm ma Simon u kemm ma liem ftehemna li jkun irrekordjat biex jekk jgħidu xi ħaġa fuq il-każ Dione għax aħna responsabbli ma ġibniex live.
inneħħuħa tant kem naqbel miħak li man nix nitkelmu fuq il-kas, imma fuq il-bnedmin, għanna nitkelmu. Importanti li nitkelmu, għana jidla kalfi. L-għanet inti għadak ma t-tinnix, jekk innet li taħdem miħak, għamiex ħazin, diġa għapli l-sajmiex Kembri. Life, zom, u għak kamiliex biex ikollu ktar udjenza. Zewċ affajt li akkużajt nibjom inti, ma importax, jena nammet, jena naħdem fi xol. F'dan xol, xirriċi s-sidnet li natnej biex ikollu għan nis jarawa. Ovvja, xol taħna huwa da. Mem differenza. Imma mbati li ikollu għak il-prudenza. Le, tant ħana prudenti, il-konna l-unika nis, per eżempju, l-murnant l-appoċ, minni skolla li urew, il-lim debono għal ħames xur jaqla ġofie. Issa ridnajt ħaġa. Irdodu attenti ta' per eżempju, il-kas ta' Chris Bartolo, kien għaddejl orti. Dajjat fiċċella Black Liwi. Għalhekk irdodu attenti, jiġifieri aħna ma nistgħux nitkellmu fuq issa dak. Għax hemm każ il-qorti, nistgħux nitkellmu, il-każ ta' William, illi kien ilu 18-il sena, se jeħel il-ħabs wara 18-il sena. Kien għadu għaddej, kien qed jistenna s-sentenza, ma stajniex nitkellmu. Għamin l-intervista l-Prim Ministru għal marqaġ billej wara dik l-intervista, ċaqlaqna kal-kuxjenza tal-Prim Ministru dikinhar u kien importanti li nagħmlu hekk. Il-każ ta' Manuel Camilleri li kien il-ħabs għal xejn. Ma stajniex nitkellmu fuq ħaġibi, għax dak kien każ għaddej. Il-każ ta' dik it-teacher illi tajret żewġ anzjani. Weħlet il-ħabs kien l-appell għamilt l-intervista fuq xarabank waqt li l-każ għaddej u jien wara tlabt jekk hemm xi xhieda li rawha. Jitkelmu. Ċempel l-ex ministru Tonio Fenek, ċemplet ilejna ġus il-lub taħdem mal-president u persun oħra. Telaw jiġdu u din ħarġet il-liberata minħabba x-xieda tagħhom. Ħanajdlek, in-nies li qed jisimgħuna u qed jaqblu madjona għadu attenti. Għax xi darba intom se tiġu bżonn il-medja. U xi darba meta tmorru l-medja. Imbagħad jiġi Dion ngħidilkom. Subġudi ġew. Għal u naħar għax din ċensura ċensura pulita. Lej ġi jaqbillu ma nitkellmux. Lej ġi llum ma jaqbilux qed jagħmel distinzjoni bejn li għandek każ għaddej il-qorti u ġurnalist qed jinvestiga u fil-proċess. Ikollu storja esklusiva, informazzjoni ġdida dwar dak il-każ. Totalment differenti milli ġib l-akkużat, le tieni ċans rejt. Iva, le, ma xinti qabelat, ma xinti qabelat, li wans li jidħol il-qorti il-każ. Le, differenza, nissim, le. Ikollu jibdila issa, ikollu jibdila. Le, mux jien spiegħajta qabel. Et jibdila, Dion. Diġa spiegħajta qabel. Għalix jiena bħala ġurnalist, jiena bħala ġurnalist, u koll investigajt kazi li għadhom pendenti. U pubblikajt informazzjoni, imma x'kien hemm informazzjoni ġdida. Ekko, mhux iġib l-akkużat, mhux iġib l-akkużat. Murġibna, Dione, ma stajniex inkellmu l-Pitru Paul Buzutti. Murġibna, ma stajniex. Akkużat kien il-qorti. Akkużat il-qorti kien kellimni. Morna protesti. Nispjegalek id-differenza bejn dak li qed tajt inti u dak li qed ngħid jien. Ġurnalist għandu obbligu li jagħmel investigazzjoni dwar il-każ u jekk ikollu informazzjoni ġdida, għandu obbligu li jippubblika jew morant il-maġistrat jew kellu jagħmlu. Jekk għandu informazzjoni ġdida, imma jekk inti sempliċement biex tagħmel programm biex iżid l-udjenza, iġib l-akkużat, le ħażin. Ema x'hemmhekk int m'int qed tinvestiga xejn. Inti sempliċement inti sempliċement inti rajt għall-intervista. Inti għamlek qed tagħmel qed tagħmel kontradizzjoni. Għax inti l-ewwel qed tgħidli li kont se tkellmu fuq affarijiet kollha barra l-każ. Issa qed tgħidli min jaf x'kien se jiġri. Mela min jaf x'kien se jiġri. U dik il-perikolożità. Min jaf x'kien se jiġri. L-informazzjoni ġdida. Min jaf x'kien se jiġri. Mela l-informazzjoni ġdida. Mela inti kont se tkellmu dwar il-każ. Le le. Allura mhux kont mhux kont l-intervista. L-intervista qedaw. Jiena rrit għax li oħra, ma nafx taqbilx intu koll, għandna morna marru l-qorti daw. Mela l-ewwel, bir-rispett kollu issa lej Sajmiex Kembri, l-ewwel jgħidilna li ġej. Imbagħad kif jiena bil-lejl meta ħriġ minn għandu, il-mar katlu isma' daħjan ninfurmawh. Illi l-ġimgħa ta' qabel se jkun hemm liem, it's only fair, ma jdobx jiftu t-television. U jiena bat minn l-ewwel messaġġ lis-surmula qed tu għandi bżonn inkellmek. Darax filgħodu, fis-seba' ta' filgħodu konna flimkien l-offiċċju u nfurmajt. U għatlu mura jdilhom li se jkollna intervista ta' 8 minuti mhux fuq il-każ. Da. Mela l-ewwel kien ġejjin, kien ġej. Mela rajt kienet li jiġi. U mbagħad meta sema li ġej liem, għax ħadnilu aħna, u mbagħad qal li jew liem jew jien. Tajjeb. Issa ħana jgħidlek di, Rachel, permetti li ngħidil biċċa xogħol għax l-attakki li qed naqla u l-ħejt huma qasqat maqlajthom f'ħajti. Jiena stajt nagħmel biċċa xogħol nhar ħamis tajjen. Jiena stajt, mortant li hemm debonu. Qos biskin ngħidlu li hemm, mhux se nagħmilha ħil l-intervista tiegħek ma ngħidlux ma ħallewniex. Imur għand sajmin ngħidlu ejja.
inġibu fil-program u kamri ċaċpu li n-nies għax għamil liħiro għax n-nies mandomx oġġezzjoni li jitkellem Simon. Let's face it. Issa għalli għalli xpepa li xin-nies. Zom ħanajda. Ne, ne, mux Simon. Nifimu polizija. Xu polizija. Differenza. Mela, nitkellmu mela, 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 polizija. Minuta u hija mhux hekk polizija. Hemm l-istituzzjoni. Jiġri l-pulizija ġieli qatlu lin-nies ukoll ta'. Ġo pjazza ġifieri, il-bilaħ intqajt ma' waħda qatlula. Ġifieri, noqogħdu attenti bi tgħidu għax pulizija. Jekk il-pulizija qatlu n-nies, hemm ħafna nies kriminali. Tajbin, hemm ħafna il-maġġoranza tal-pulizija huma tajbin. Imminti tlumu lil Simon X'Kembri illi dat-tifel li jimdebonu dal-ġuvni sa issa sal-lum jgħid illi jien m'għandix għalfejn iskuża ruħi tal-li għamilt ma' Simon X'Kembri. Min għalhekk? Simon. Simon li jimdebonu ma talabx skuża għal dak li għamel. Ma talabx skuża. L-ewwel nett, l ma talabx skuża. Da mar il-qorti kien il-qorti u qam u għallu jiddispjaċini ta' dak li ġralek. Mhux vera ma talabx skuża. Jiena li rilevanti talab skuża. Mela se tistaqsini qed ngħid rajin. U jiena nifhem ukoll li Simon X'Kembri illi mhux faċli. Għan għajdlek, jek taraw, jisaj, jina t-najt, jina t-nitkellem. Fa' u zgulli kull ħattuman. U meta t-falti għaw ħarżu lej Simon X'Kembri u jaraw f'dik il-qada, f'dik il-kondizjoni, maħruq kollu bit nieqsa, bil-fors li jkunu rrabjati, anka li jgħam ma' importax. Pero jgħim mux jgħatem biex jgħodu jgħidu l-proset, inta t-taħsebek. Jgħim mux jgħatem għall-udjenza, xkiku għall-udjenza kontin ġib il-Simon X'Kembri, Dione. Taf kem kontin solvi għam għal-ajr il-bicċa ġo. Jgħatem titla blim. Le, għax Simon X'Kembri. Li jgħafuħ. L-udjenza kienet titla blim, għax li jgħim ma kien kellem għatqabel, u inti taf kif taħdem il-medja. Imma Simon X'Kembri l-lum ma duxni, u sax der. Imma lim, ma derx, u fil-program tijak kif ġibt il-lim, inti kien jkollok udjenza kbira. U għajt, għax għadek minn tiġtu ġib. Xkonna se nieħdu? Skonna se nieħdu? Billi nagħmlu intervista lil-liem, mhux se jitkellem dwar il-każ, x'ħan nipproġettaw? Ħan nipproġettaw illi għax nifhem x'ħan nipproġettaw? Fejn se toħodna l-intervista? Jekk xi darba tiġi. Ma ħallewniex nara. Imma fejn kienet se toħodna l-intervista? Sekonda, sekonda. Dione, inti taqbel mal-fatt illi s-Super One, il-One TV, għamel intervista ma' Om Liem? Le, jiena le. Ma jille, le, jina l-uniku. Xanajlek xnaqbel jien. Jina naqbel, illi. L-uniku ġurnalizmu li għandu jisir fil-proċess, meta beda l-proċess, u għadak investigattif. Jekk irna xilna nsibu. Prova differenti, informazzjoni ġdida. Imma li jina nċempel lill-lom l-akkużat. Dix se tgħidli. X'valur se jkollha l-istorja? X'valur? Taf x'se jkollna biex noqogħdu nibku quddiem it-televixin. L-aħwa hija nikbru f'dal pajjiż, il-poplu ma jisħoqlux dit tip ta' preżentazzjonijiet. Ejja nagħmlu ġurnalizmu investigattiv. Da mhux investigattiv. Issa Peppe qed jagħmel punt hawnhekk importanti. Għaliex kien hemm diversi stazzjonijiet li intervistaw il- Simon X'Kembri, fosthom in-net. Għaliex Simon X'Kembri kien qed jirrappreżenta istituzzjoni f'dal pajjiż, l-attakk fuq Simon X'Kembri ma sarx għax kien Dione Borg, għax kien Simon X'Kembri, sar għax kien pulizija. Għandna Dione Borg jiddeċidi u qed jiddeċidi li Simon X'Kembri jidher, imma li ma jidhirx. Anzi, qorti qalet it-tnej ma jidhrux. Aw, Peppi, jiena qed ngħid u tlaqt bih illi x-xenarju tajjeb ikun li ma jidher xejn. Iċ-xenarju tajjeb ikun illi meta tibda l-kawża ma jidher xejn. Imma kif pajjiżi barranin, meta jkollok attakk fuq politiku, fuq il-ġudikatura, fuq pulizija, id-dimensjoni tkun differenti. Tkun differenti. Ma tistax tpoġġihom fl-istess kefa, da ma kienx każ normali, da kien każ ta' attakk, ta' attakk fuq pulizija. L-attakk fuq Simon ma sarx għax kien fuq il-bankina, sar għax kien pulizija, sar għax kien qed jgħaddi d-doveri tiegħu. Allura kif tista' inti? Jiġifieri aħna ma nistgħux inwarbu dal-punt ġew illi hawnhekk għandna entità, istituzzjoni fin-nofs. U għalhekk kien hemm is-solidarjetà, is-solidarjetà naturali, Rachel, solidarjetà naturali. Imma il-każ jibqa' da. Suppost. Illi u qabel kudi konna nimxu maħħa. Meta beda l-każ,
Iba barra. Ħassir il-persona li mxubija. Dejjem jivvintadjoni hawnhekk, mhux vera, inkluzu li kien jagħmel program jismu evidenza. Fuq unsolved murder. Iżgur. Stenna minuta. Okej, mela. Djonek ħanajdulhom in-nies. Djonek kien jagħmel program jismu evidenza. Kien iġib, isimha ħawa naqra di, kien iġib lill-espert forensiku li jkun investiga l-każ. Sewwa. Joqgħod jgħidlu x'sabu ma sabx. Sewwa. Unsolved murder. Ejd li din is-salili. Jekk dak l-unsolved murder isir solved murder. U jmur ġuri. U jmur ġuri. Dawk in-nies li kienu qed jaraw evidenza ma jkunux influenzati. Għajdilhom li għajdilhom in-nies. U dak kont għamlu biex jaraw kien nies. Dione, ejdilhom is-sa. Kien ikun hemm il-maġistrat ġew mifsud li ma kienx maġistrat jieħu sehem dal-programm. L-investigazzjoni. L-investigazzjoni. Odi ipokrezija jgħidulhom in-nies. L-investigazzjoni. Xara bank li minnhom iva. L-investigazzjoni li qed ipokrezija di. Evidenza mhux xara bank. Evidenza mhux xara bank. Hemm differenza kbira. Evidenza u programm investigattiv. Issa. Xara bank x'inhu? X'inhi differenza? Jiena kont nagħmel, programm investigattiv dwar unsolved murders. Illi l-każi tagħhom ma kinux qegħdin qudiem il-qorti? Imma se jkunu qudiem il-qorti. Se jkunu qudiem il-qorti. Se jkunu qudiem il-qorti. Każ frisk, każ li nafu li se jkollna kompilazzjoni, każ li se jkollna ġuri dwaru. U Peppi d-defġieda li jdefes li jagħmel intervista fin-nofs, jġib l-akkużat. Ma qassu qassu ma jafal fejn. Imma evidenza reġi, għax da punt importanti. Evidenza jien kont nagħmel investigazzjoni kif isir fid-dinja kollha. Kif isir fid-dinja kollha? U kif isir fid-dinja kollha li intervista fuq l-akkużat. Anke Peppi li ħamilhom. M'għandix problema. Imma jien mhix ipokrita. Li għadhom mhumiex qudiem il-qorti. Dik id-differenza nhar il-ġimgħa. Dik id-differenza. Jekk inti qed daqshekk konvint li saret ġustizzja. Ma min sar ġustizzja? Fej. Ċar ġustizzja, ma sar ġustizzja. Deċiżjoni ta' il-maġistrat. Naqbel mal-mal, mux għal deċiżjoni sar ġustizzja. Le, imma ħanna għandik daw iż-żewġ, għandik daw iż-żewġ fatti. Jekk il-maġistrat, sewa, f'dal proċess ta' sija li dam sija biss biex jiddeċiedi jekk xara bank għandux jiġi erjat l-intervju tiegħu tiġi publikata. Għaliex il-maġistrat ma saqsiex lill-producer innifsu biex jagħtih l-evidenza ta' dak li ġara. Il-maġistrat irid jwieġbek il-proċeduri, id-deċiżjoni li ħadd. Bitmija għalhekk tal-deċiżjoni. Bitmija fil-deċiżjoni. Jekk jiena se niddeċiedi. Bitmija li ma jarax l-intervista. Ħanajlek għaliex naħseb li ma tellakx. Ħanajlek għaliex naħseb biss. Għaliex hawn qed nitkellmu fuq prinċipju. Hawn mhux qed nitkellmu fuq il-kontenut. Għax il-kontenut Peppi jafu għalkemm qas jafal fejn jagħmel ilu, Peppi jafu. Għax Peppi ma jafx jagħmel ilu. Ma nistax nafal fejn jagħmel ilu. Imma Peppi ma jafx għaliex Peppi l-ewwel qallilna illi mhux se jitkellem dwar il-każ, imbagħad qallilna jista' jkun toħroġ ħaġa ġdida qas jaf. Imma ħalli jaqbad. Ma tistax toħroġ ħaġa ġdida fuq li hemm debgħod. Ma jafx. Ma jafx. Insiruna fuq li hemm debgħod. Mhux ħaġa ġdida. Nafuh diġà, nafuh diġà. Tafuh diġà. Iżgur li tafuh diġà, imma nisimgħu. Taf min fejn jafu dak. Leħx importanti, din mhux sew. Inti ġejta. Inti stess qed tagħmel. Nafuh diġà minn dak il-ismani hu qed jagħmel. Dak li qed jgħid. Iġifieri inti qed Le ma tafux inti. La inti ma tafux. Ma xi tajt miegħu. Ebda sek tafu. Allora xi tajt miegħu tafu. Tafu naqra iktar minn naqra. U allura dik it-tik. Allura dik it-tik. Allura dik it-tik. Xi ħaġa differenti li inti tista' titkellem u aħna. Le, min qed jgħid. Min qed jgħid. Għax hekk qed tagħti il-baħlub anzi l-maqlub. Jone, irrispondini, ma taħsibx il-maġistrat kellu jisma' almenu lil-ġew biex jara almenu x'inhi l-proċess. Seta' sema, però l-maġistrat fl-opinjoni tiegħi għax u jħaf. Iddeċida fuq il-prinċipju, il-maġistrat għandu diversi options illi jissa jiddeċidi li jżomm intervista. U eżegwixxa waħda minnhom. Għax ħaseb, għax hemmen u jien naqbel miegħu illi kienet se tippreġudika l-proċess ġudizzjarju. U l-ewwel obbligu tagħna mhux li nagħmlu l-programmi, l-aħwa, imma li l-konna il-ġustizja li qed issir u li qed tidher li qed issir. Fl-awla. Fl-awla, fl-awla. Fl-awla. Jiena diri qed ninduna minn dal-programm illi toħroġ ċara illi Djone do as I say, but don't do as I do. Eżatt jiġifieri, innutaw. Mela Simon Kembri, li meta jidher quddiem it-televixin u jitkellem dwar il-kundizzjoni tiegħu, ovvja
li qed influenza, jekk vera influenza u ruħhom, nispera li lejjin, li-nies li qed jarawhom. Okej. Imma li jimdebon u le, kien se influenza. Xara bank ma jistax jagħmel x'il-każ ikun u għaddu għaddej jew jista' jkun. Però evidenza li qed nerġa' ngħid għax l-importanti. Kienu l-hemmx differenza. Evidenza li taf x'kienu jagħmlu daw. Jiġibu lill-investigatur innibsu. U joqgħod jgħid, le hemm għax importanti. Dak konna morna. Sibni, issa, jekk da jiġi solvut, kif ġew solvuti każijiet wara 30 sena. U jsir ġuri. Dawk li raw evidenza. Ma jistgħux ikunu ġurati. Ikolhom influenza daw. Dawk li kien għalija laqas insajmin x'Kembri m'għandix. Jien hekk fil-bidu kieku jiena ħallihom barra. Ħallihom barra. Għal ħames xhur. Meta tibda le, meta jibda l-proċess, Peppi. Meta jibda l-proċess. Ma taqbilx inti li ġabu l-insajn x'Kembri. Meta jibda l-proċess għandu jkollna regoli stabbiliti u l-avukat ġenerali tkellem ċar. Għandu jkollna regoli. U jgħal t-opera l-medja, mux xal attenti, dini deċizjoni li f-pajis miex perikoluza. Għaxaw pajizi, għaw pajizi li illi il-proċess jisir fuq il-medja għabel jisir fl-awla u jkunem. Ma l-għura f'dak il-problema b'dak il-pajizi, jkun hemm problemi. Jkun hemm problemi. Issa, le, mela, le, jena, mux qed ngħid illi, imma jien qed ngħid illi jkun aħjar is-soċjetà fl-opinjoni tiegħi. Illi meta tibda l-proċess ġudizzjarju, inħallu għal-ġita s-soċjetà illi il-provi kollha jħorġu fl-awla. Issa Peppi tagħmel differenzi bej xara bank u bej evidenza. U minn qed jismana ovvjament li jagħmel differenza bej evidenza u xara bank, u se nħalli f'idej in-nies li jikkonfermaw differenza bej evidenza u xara bank. It-tnej jitkellmu fuq. U x'itnej l-istess. It-tnej l-istess evidenza xara. Wieħed ma jitkellmx fuq il-każ u evidenza jitkellem fuq il-każ. Ġew, il-ftit tal-sigħat ilu il-chairman tal-V18 Jason Micallef fuq Facebook qal u nikkwotaħ biex inkun eżatt dal-pajjiż x'kejken tagħna ħloqna preżentatur li l-istrina li fl-istrina u ġbir ieħor jipprova jippoża tal-paladin tal-batut bir-reċtar immitabbli tiegħu. Jinsisti li l-ġimgħa filgħaxija fuq PBS ħallulna bid-dritt bidritna n-nuħ għal 20 sena sħaħ u issa bl-aktar mod tardi tuqżis joħloq dibattiti mill-aktar diviżivi fuq każ illi ftit tax-xhur ilu x-xokja l-pajjiż sar inaċċettabbli. M'għandniex dubju li l-żies għax m'hemmx kelma oħra li ħireġ bħalissa minn fom ġewwa Zoppardi huwa biss marketing stunt li espert tagħha ġewwa Zoppardi għall-programm ta' 20 sena jitkarrab il-ġimgħa filgħaxija issa għajjiena u Usfinit. Jien għandi jafu l-Jason għad-soppar, għawlu l-Jason, skużħani. Il-Jason Micallef, jafu li li, kuni għafem, ma nix nikkommenta. Nista nikkommenta jien. Jien il-Peppi jien nafu, ma naqbilx miegħu, ħafna affarijiet. Però jien evidenti dal-programm. Il-Peppi, għalija Peppi huwa bniedem li kien hemmhekk fl-aktar żmienijiet diffiċli li ta' kontribut li għandu l-valuri tiegħu u mhux qed ngħidu fiċċu għax jaf. Tepek u ma naqbel xejn li nattakkaw preżentatura li x'jaħseb għaliex jaħseb motu u għaliex jaħseb mod ieħor, jiena ngħid li f'dan il-pajjiż f'mument importanti Peppi kien hemm. U allura naħseb li Peppi ta' kontribut importanti ħafna. Anke jekk naġa' ngħid f'ħafna affarijiet qegħdin fuq dinji differenti. Dion, inti ġurnalist għal snin twal. Il-minuta illi inti tibda iddaħħal id-dubji fej tidħol il-medja x'għandha tagħmel u x'mandix tagħmel. Dak mhux qed tipperikola il-professjoni nnifisha. Le ħanel Greċi, tiġi minnek, hemm każ u każ. Ma tistax tgħid jiena aħna nagħmel linja dritta f'dal każ. Is-sensittività tal-każ waħdek kważi iġibek sabiex tiddeċidi, speċjalment imma meta jkollok il-każ quddiem il-qorti li hija entità istituzzjoni mill-aktar importanti, mill-aktar importanti, waħda mill-erba l-iktar importanti li għandna f'dal pajjiż u f'kull pajjiż demokratiku, inti tittoqgħod tkun sensittiv. Sensittiv jiena ngħid li kellna prassi ma kellniex għalfej, ma ntux għalfej dan il-pajjiż, ma kellniex għalfej. Ma di tal-prassi kienet tista' subġudi. Ma tafuqx titkellem għal dan qed titkellem fuq il-libertà ta' persuna ta' hawnhekk mhux qed titkellem tagħmel storja fuq it-tassazzjoni, hawnhekk mhux qed titkellem tagħmel storja fuq il-politika. Imma nerġa' ngħid lek x'differenza mill-midja tiżvela każ fuq pereżempju fuq ta' Daphne Caruana Galizia. Qed tispjega, qed titkellem. Min tix tkun korretta fl-opinjoni tiegħi, għaliex inti qed tuża kelma tajba ħafna, qed tiżvela. Jekk Peppi, jekk Dione, għandhom xi informazzjoni ġdida dwar il-każ, għandhom obbligu li jkunu ġurnalisti, obbligu.
Imma li jinti taqbad persuna narġanajt, iġibu qudiem il-television. Tajjeb hekk, qasna fal-fej, qasna fuq għalfej ġejda. Meta trid jixed, meta trid nisimgħu x-xhieda, meta għalfej, għalfej, m'hemmx għalfej. Imma rak ikop Eppi jgħid isma' diju għandi għandi informazzjoni ġdida dwar il-każ, kif kellna dwar diversi każi, unsolved, iżgur ngħidu Pepp għandek obbligu tagħmilha. Imma li inti m'għandek xejn. U se ġibu hemm sempliċiment biex jaraw in-nies dal-punt u nagħlqu dal-punt li qed jagħmel Dione, jiġifieri għandu ftit raġun. Jekk inti m'intix ħadd iddiskuti l-każ innifsu, allura l-iskop tal-intervista għal xi wieħed għandu jagħmilha. L-iskop tal-intervista x'inti in-nies li jkunu involuti f'dawn l-affarijiet huma persuni. U inti tista' tiltaqa' magħhom fuq it-television kif jiġri f'kull television station fid-dinja kollha, ta' mhux qed jiffittawha xaraba. Jagħmluha net, jagħmluha l-One, jagħmluha l-PBS, jagħmluha kulħadd, fim? Illi inti tiddeċiedi illi tintervista, illi tkellem, imma li toqgħod attent. One li ma jgħidux affarijiet, aħna lilna 23 sena nagħmlu xarabank. U qatt maqlajna li bell, għaliex għax ngħidulhom ma jsemmux nies, ma jemma li famawx nies. Ma jfisirx ma jitkellmux imma għall ħares ma jitkellmux. Jiena li ngħid lin-nies li qed jarawna għada. Meta tisma' l-Dione jitkellem, tibda taqbel miegħu għax taħseb illi dan huwa każ hekk. Daw hemm ħafna każi fejn qed titwettaq inġustizzja fil-qorti. U għall ħares ma tkunx il-midja li tista' titkellem. Għax kif għax hekk ikun hemm liġi. Għax qegħdin nitkellmu fuq proċess li mhijiex regolari u tajjeb. U li aħna konna deħlin f'nofsu b'intervista. Sorry, ismani. Ismani. Mhux inġustizzja, mhux inġustizzja li fuq l-internet, fuq li jiem jiktbu dal-kliem, dan il-monstru għandu jingħalaq ġoċella fil-bla. Imma dak m'hux tagħmel Peppi, imma dak kif se tikkontrolla l-medja. Imma issa dak mhux qed titkellem program televiżiv. Imma dak mhux program televiżiv. Dan huwa dan huwa program televiżiv. Social media. Imma dak program televiżiv. Issa ngħidlek x'inhu da. Issa ngħidlek x'inhu. Taf minn kidbu dak. Le, stenna, minna, żemmen. U ħalli kun taf minn kidbu. Le, mhux ġurnalist kidbu. Aw qed nitkellmu fuq ġurnalist, l-aktar program segwit f'mal. Imma l-ġurnalizmu, imma l-ġurnalizmu m'għandux dritt. Imma l-ġurnalizmu m'għandux dritt li jikkundanna dak. Il-ġurnalizmu U ma jiex ti tagħmel distinzjoni reċelu Peppi bej ġurnalizmu u Facebook post. Dak mhux ġurnalizmu. Il-ġurnalizmu għaġu l-obbligi tagħna l-ġurnalisti huma ħafna iktar minn dawk in-nies. Dawk in-nies li l-pulizija. Jekk m'aħniex nirrikonoxxu għandna problema ta'. Il-ġurnalist huwa li jiqgħod skrutinju tad-diskors li jingħad. Imma mhux ta' politiċi li tellgħu in-nies ġol. Imma skużani, imma daka imma l-ġurnalist l-obbligu tiegħu mhux li jħu passi kontra Facebook. Għax Peppi se jsemmi, biex jipprova jgħid li hemm ġie attakkat jew l-akkużat ġie attakkat. Ħames xhur, ħames xhur dal-bniedem għamilnieh monstru. Għamilnieh monstru. Jixtaq biss, aktar li l-iskop tiegħi x'kien, jixtaq biss. Illi nagħtuh 8 minuti, 8 minuti, mhux 45 minuta kif konna se nagħtu. 8 minuti biex nisimgħu il-lilu, biex nisimgħu lilu. X'kien hemm ħażin? 8 minuti taf x'inhuma? X'kien ħażin? Taf x'inhuma 8 minuti? L-istess ħin li Simon għamel taħt il-karozza. Ekku, u wieqaf. U wieqaf. Minuti. Inti qed tiġġudika fuq il-każ. Le, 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 jiena qed ngħid ejja ma poġġux, ejja ma poġġux kollox l-istess kif. In-nota. Ejja ma poġġux kollox. In-nota li dan li ġie għajdinna ma jistax jitkellem fuq il-każ. Jiena nipproteġġi. U l-unika wieħed hawn ġew. Li tkellem fuq il-każ. Nipproteġġi s-soċjetà. L-ewwel obbligu tagħna huwa li nipproteġġi s-soċjetà. Minix nitkellem. Mhux vera kien taħt il-karozza? Mhux vera kien taħt il-karozza? Jiena ma nitkellem. Jiena ma nitkellimx fuq il-każ. Jiena ma nitkellimx fuq il-każ. Għaliex kien se jitkellem fuq il-każ? Għaliex il-preżenza ħa nikollu. Għaliex il-preżenza ta' liem kienet tkun biżejjed u Peppi għafax Peppi għafax tal-medja, il-preżenza tiegħu kienet tkun biżejjed. U Peppi għafax. Biżejjed ċiex biżejjed. Għalfejn il-rabjat. Biżejjed ċiex. Biżejjed forsi biex ma jibqax monstru. Għax għajjajna naraw nis jibku. Dion, għax għajjajna simpatija. Dis has to stop. Peppi, dis has to stop. Ma kienx hemm biki. Dis has to stop. Il-magistrata għamil sew. Ma kienx hemm. Il-magistrata għamil sew. Grazzi Dione, grazzi Joe. Jiena nħeġġiġkom il-segwu dan il-programm fuq il-portal tagħna independent.com.mt u napprezza ħafna illi meta tkunu qed tiktbu l-kummenti tagħkom taħ dan il-programm toqgħodu ħafna attenti tax qegħdin tiktbu għaliex dak il-li jikteb jista' jweġġa' lil ħafna u ħafna nies. Grazzi ħafna u nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla.
Dan il-programm ġie miġjub lilek minn Express Trailers. Logo Graphics. Kortofile. Chemimart. Sara Hair Salon. Happy Day Juices by Rauch. Data Bite.